Robert Abela twilet fis-7 ta' Diċembru tal-1977 u trabba f'L-14-IL u l-ewwel skola li attenda fiha kienet dik tas-sorijiet f'San Alwiġi u wara fl-Iskola ta' San Franġisk f'Bormla. U ħadd tal-lim fl-livell sekondarju fil-Kulleġġ ta' San Alwiġi fejn minn hemm kompla s-sixth form ukoll sakemm eventwalment daħal jistudja l-liġi fl-Università ta' Malta. Huwa gradwa bħala avukat fl-2002 u minn hemm beda jaħdem fl-uffiċċju legali ta' missieru George. Matul il-kors tal-liġi ltaqgħu wkoll ma' martu Lydia fejn minn hemm tkebset relazzjoni li waslet għaż-żwieġ tagħhom fis-17 ta' Ottubru tal-2008. It-tifla Giorgia Mae għandha 7 snin. Robert huwa iben il-President Emeritu Robert Abela u Margaret Abela. L-isports minn dejjem kien għall-qalb Robert. Fil-fatt tul is-snin huwa lagħab mat-timijiet tal-futbol ta' erbgħins u tas-sliema. Fil-professjoni tiegħu ta' avukat Robert Abela iżomm ħafna viċin in-nies. Jiltaqa' ma' persuni biħtieġa ta' żblokk f'sitwazzjonijiet soċjalment qiebsa u oħrajn li raw id-drittijiet tagħhom mit-tiebsa. B'hekk kellhom bżonn min jitkellem għalihom. Robert Abela ilu jimmilita fil-Partit Laburista sa mill-1996 sakemm fl-2017 ikkontesta l-ewwel elezzjoni ġenerali tiegħu fejn ġie elett mis-sitt distrett elettorali. Wara l-elezzjoni tal-2017 Robert Abela beda jattendi l-kabinett bħala konsulent tal-Prim Ministru. Fil-Parlament serva bħala membru tal-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi u ċ-Chairman tal-Kumitat li jiskrutinja il-ħatrit pubbliċi, ir-ruoli li jarfu l-kwalitajiet partikolari ta' Robert Abela. Robert illum għandu 42 sena u bħal ħafna fil-ħin mistrieħ tiegħu ifittex ħafna l-baħar. Għal Robert dan huwa delizzju li permezz tiegħu ikun jista' jgawdi aktar lill-familja. Illum Robert huwa d-disa' mexxej tal-Partit Laburista u tnejn wara nofsinhar mistenni jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.